Permezz ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat se jkomplu jiżdiedu s-sodod li joffru ftit serħan ftit jiem lill-familji li jieħdu ħsieb lill-anzjani. Dan ħabru s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Ġusdeċelis waqt konferenza stampa f'Residenza San Giuseppe fil-Gura. L-att ta' sodod tar-Respite issa se jiżdied b'5 għal 39 sodda u waqt li s-sodod tas-servizz ta' matul il-lejl se jiżdiedu għal 37. Is-servizz Respite jiġi offrut b'xejn għal 3 ġimgħat matul is-sena u jista' jiġġedded skont il-ħtieġa filwaqt li l-anzjani li jaslu li jibqgħu jgħixu fil-komunità iżda li jixtiequ li jagħmlu użu mis-servizz ta' matul il-lejl iħallsu b'2 € għal kull lejl. Ġusdeċelis qal li aktar mal-Gvern joffri servizz tar-Respite b'saħħtu, aktar ikollna sitwazzjoni ideali għall-anzjani li jaslu li jibqgħu jgħixu fil-komunità. Huwa żied jgħid li matul is-sena li għaddiet madwar 270 anzjan għamlu użu mis-servizz tar-Respite filwaqt li 93 oħra ibbenefikaw mis-servizz ta' matul il-lejl. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.